dubju sħuna ma' spera li ċivili, Dr. Carola Aquilina, Markent Nisammut, il-Ministru Owen Bonnici u Segretar Parlamentari Stroke Ministru ngħidlu jien Silvio Skembri. Mela, ħanibda bik, Ministru. F'realtà, fil-programm Realtà fuq TVM, inti qed illi kien għalik Joseph Muscat, il-Prim Ministru, ma rreżenjax qed, ma rreżenjax. Jiġifieri inti qed tara da kollu jiġri. Għandek poplu xxukjat. Għandek nies pereżempju Varis Bartola jgħid kemm jiddispjaċini li fis-sena 2016 ma ħadx pożizzjoni jiżdied jibsa fuq dak li kien ġarat. Jiddispjaċih inti donnok, mhux qed jiddispjaċik, illum inqisu bħala wieħed mill-iżbalji fil-ħajja politika tiegħek. Għandek il-Cyrus Engerer di serja, dan kien il-persuna li jagħti il-pariri lill-Prim Ministru fuq l-Ewropa għalax qed jgħid. Il-ħsara li qed issir lill-pajjiż minħabba dak li qed jiġri tmur lil mill-immaġinabbli. Ir-relevanza fl-Unjoni Ewropea se titnaqqar kollha qed jgħid. Kif qed tgħid li Joseph Muscat m'għandux jirreżenja? L-ewwel qed jiena nemmen illi bir-riżenja ta' Joseph Muscat mhux Owen Bonnici jew n-nies li hawn madwar il-mejda ħajtilfu ma l-pajjiż ħajtlef. Il-pajjiż ħajtlef Prim Ministru illi fl-aħħar 7 snin ta' ħafna u ġab ħafna riżultati. Jiena ngħid ukoll żewġ affarijiet oħra. L-ewwel nett illi il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel ħiltu kollha biex dan il-murder jiġi solvut. Ta' il-proklama lill-middleman biex dan ikun jista' jgħid il-verità u llum qed naraw il-verità u l-konsegwenzi ta' dik il-verità u mill-ewwel biex jinġib l-FBI sabiex ikunu jistgħu jgħinu fl-investigazzjoni. It-tieni punt li tinsemmi huwa illi kif qal il-Prim Ministru meta ħabbar ir-riżenja li huwa qiegħed jagħti r-riżenja jerfa' r-responsabilità għal dak li jagħmel ħadd ieħor. Jiena wieħed minn dawk in-nies li nemmen illi aħna l-politiċi maħniex robots, n-nies jarawna fuq it-television, aħna maħniex ċippa, aħna umani, aħna bnedmin. U bnedmin u bniedem bħal f'kull ħaġa għandu id-deċiżjonijiet li nasa meta jħares lura jgħid misni ħadthom aħjar, imma meta titfa' fil-miżin, il-miżin ta' Joseph jaqleb ħafna favur il-ġid li ħoloq u favur il-legat b'saħħtu. Ma kieku baqgħet dan il-pajjiż għamlu aħjar. Mhux dil ħsara li qed issir, ma mhux qed tara ġifieri. Mela jiena ngħid li mhux qed nara l-ħsara li tissir assolutament. Qed li m'għandux li naf huwa li l-Prim Ministru għamel dak kollu fil-poter tiegħu biex dan il-każ jissolva. Ġifieri nkunu onesti. Meta nqatlet Daphne Caruana Galizia, kieku kellek tagħmel vox pop-up u saqsihom dal-każ ħajġi solvut. Probabbli ħadd ma jgħidlek li dal-każ ħajissolvi, jgħidulek dan ħajjiġri bħal ta' Raymond Caruana, bħal ta' Kering Grek u jmut kollox fuq ommu. Ma l-Prim Ministru ta' commitment illi dan ir-reat li sar fi żmienu irid jissolva fi żmienu. U dik il-commitment wettaqa'. U allura jiena dan huwa l-assessment tiegħi, ġifieri jiena nirrispetta dak kollu li qalu. U rrid ngħid ara ma taħsibx li jiena wkoll minix ma nħoss feelings ta' disappunt enormi, ta' kważi tradiment. Meta nara ċertu fatti li jagħmlu ċertu nies, mela ma nħossux dak il-da. Imma jiena ma nikkomenax, ma nitfax dak it-tort fuq il-Prim Ministru, jiena naf għax għexta dil-ħaġa li l-Prim Ministru għamel dak kollu li seta' biex dan il-każ jiġi solvut. U għalhekk jiena grat u naħseb li l-maġġoranza tan-nies hemm barra huma grati lejn il-Prim Ministru. Okay. Mark, il-Prim Ministru meta jidher li saqsietu Roberta Mezzola għaltlu inti kontradut minn Kiex Kembri u mid-dera kif irrapportaw għalla Iva. Allura jista' jkun li għandna sitwazzjoni fejn il-Prim Ministru vera ma kienx konxu minn dawn l-affarijiet kollha, minn di-drama kollha xokkanti għall-pajjiż tal-biża' ngħid li tal-biża' li qed nisimgħu, imma li l-Prim Ministru jista' u jidher s'issa li ma kienx jaf b'dawn l-affarijiet. Anke għax meta ġara dan il-każ tal-qtil tal-Daphne Caruana Galizia offra €1,000,000 biex jinqabad. Inqabdu l-FBI, l-Interpol, ġifieri dak ikollu involut dawn in-nies żgur kienu tal-maħfra biex jinkixef kollox. Jiftihem mal-familja l-inkjesta li bdiet illum. Ma tħoss li jista' jkun li ġarek fil-fatt? Peppi, biex anka inkompli anka fuq li kienet jgħid il-Ministru, ir-rejat ma seħħx biss fi żmien Joseph Muscat, ir-rejat seħħ minħabba f'Joseph Muscat u minħabba fi gvern illi għamel dawn is-snin kollha jiddefendi xibta ta' kriminalità korrotta illi ħatfet lil pajjiżna. Ejja niftakru
minn fejn beda dan kollu. 3 snin ilu, Daphne Caruana Galizia kienet tiċċef il-Panama Papers u kienet urietna kif ġiex Ministru Chief of Staff ta' dan il-Gvern fetħu kumpaniji sigreti fil-Panama l-għada illi ħadu l-ġurament illi jservuna biex fihom jitfaw flus minn tixħim. Aktar tard sirna nafu li dawk il-flus kienu ġejjin minn kumpanija fid-Dubaj jisimha 17 Black ta' ċertu Jurgen Fener li kienet ħataddilhom 5,000 euro kuljum. U din il-kumpanija kienu daħlu fiha diġà flus mill-Azerbajġan li kien il-partner li joħor f'din il-power station illi kienet il-weda kbira tal-elezzjoni u daħlu fiha wkoll 200,000 mingħand il-kuntrattur tat-tanker tal-LNG illi hemm f'Marsa Xlok. Tajjeb, u l-Prim Ministru fl-2016 flimkien ma' sħabi li għaw ma' ġembi, il-dawn it-tnejn iddefendewhom. U għallunna le dawk billi fetħu l-kumpaniji dak forsi għal 92 euro u forsi għal trust tal-familja u għax miskin dak għandu l-biznis u jkollu ħafna business plans. Il-Prim Ministru għallinna tarġa illi Keith Schembri biss għandna niddiskutuh għax dak mhux politiku, dak persuna tal-fiduċja tiegħu, dak jarfa' responsabilità tiegħu. Dak għalunna fl-2016 u dawn it-tnejn li ma' ġembi lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri dak li nhar iddefendewhom. Illum qegħdin fis-sitwazzjoni fejn minħabba din il-korruzzjoni dan it-tixħim illi dawn it-tnejn min-nies illi ħaġa tal-mistħija għadhom it-tnejn li huma jiġru barra u ħaġa tal-mistħija akbar wieħed minnhom għadu deputat jirrappreżentana fil-Parlament minkejja li għandna rapport mingħand l-FIU illi marant il-Kummissarju tal-Pulizija illi jgħidlet li dawn it-tnejn min-nies hemm suspett raġonevoli ta' ħasil ta' flus u ta' dħul mill-kriminalità u għandhom jiġu proċessati fil-qorti. Dan ir-rapport għadu għand il-Pulizija. Dawn sħabi naf żgur li qrawh bħalma qrajtu jien. Kienu jafu dawn it-tnejn x'qegħdin jagħmlu u minflok għażlu jiddefenduhom. U r-riżultat ta' dan kollu hija il-mewt u l-qtil l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia illi issa tarġgħu tgħid qed insiru nafu li mhux biss seħħ minħabba l-korruzzjoni imma f'dak li qed joħroġ fix-xhieda tal-qorti hemm implikata nofs Kastilja. U jekk hemm implikata nofs Kastilja f'dan id-delitt, allura l-Prim Ministru bir-rispett kollu Joseph Muscat jew vera ma kien qed imexxi xejn u kien qiegħed hemm sempliċement ir-raġel ta' quddiem u kulħadd jagħmel li jrid minn wara daru. Jew inkella kien imdaħħal fih. U għalija żewġ raġunijiet huma raġunijiet biżżejjed biex dan ir-raġel jirriżenja minnu fih minn Prim Ministru. Okej, rid jaċċaġġa l-Ministru. Kull mart nispjega jiena naf li Mark qed isammut qed jagħmel narrattiva politika, però naħseb juri permetti. Naħseb problema politika. Le, ħanejt ħaġa. Le għax hu qed jgħid li aħna għattejna reati kriminali li kunet isiru. Dika m'għadix politika issa, hemmhekk qed nidħlu f'kompliċità ta' reat kriminali li jiena ma nistax naċċetta. Naħseb il-ħabib tiegħi ma jafx kif jaħdmu dawn it-tip ta' entitajiet. L-FIU tiġbor intelligence, mhux evidenza, informazzjoni li tgħaddija għand il-pulizija biex tagħmel investigazzjoni. Fuq il-każijiet li semma s-Sur Sammut hawnhekk, kull allegazzjoni qed tiġi investigata mill-maġistrati inkwirenti. Qabel ġejt tal-programm għoddejt kemm hemm inkjesti. Hemm 5 miftuħin, kollha tiswew ħafna flus u hekk għandu jkun għax ir-rule of law hekk trid u jiena inħeġġeġ il-ġudikatura, l-maġistrati biex jagħmlu dan ix-xogħol bi speditezza. Mbagħad meta jikkonkludu dan ix-xogħol inkunu nistgħu nkunu nafu bil-fatti jekk sarx reat kriminali jew le. Imma nsażik xaġa Ministru laqbad titkellem inti wkoll. Mod onest, kieku Chief of Staff dak kollu li qed nisimgħu, dak kollu qed joħroġ fix-xhieda, dak kollu li ntqal fid-depo tal-Pulizija, kien Pawlu ta' quddiemi. Taħseb li qed barra jew arrestat. Jiena mmur il-ħabs u hemm nies illi fuq ħaġa illi jekk jista' jkun laqqas kienu huma jaqbdu jresquha mill-Pulizija. Tista' tispjegali għaliex iċ-Chief of Staff għadu ma tressax faċ-ċittadini l-oħra. Jiena inti taf li jiena marbut bil-liġi x'inha l-Ministru tal-Ġustizzja li ma ngħid xejn li jimputa reat kriminali fuq xi ħadd illi għadu ma ġiex deċiż mill-qorti u mhux qed ngħidlek biex naħrab ma jimmarriġ ngħid xi ħaġa li għadha pitata tinġib
fil-qorti bħal argument u mbagħad niġijaw u tgħidli inta mhux inti ta' jgħidu l-ġurnalisti. Imma hija kull ma tinsaqsik, mhux hekk hux ħati jew le, qed insaqsik jekk għandux jiġrilu bħalma jiġrulhom iċ-ċittadini l-oħra. Għax naħseb li mhux qed jiġri hekk. Ministru hija. Qed titkellem ma' Ministru li għax ħabad bil-karozza. Jiena tlajt il-qorti akkużat. Isma' jien mhux qed Ġifieri titkellem miegħha jiena ġifieri l-iktar wieħed naħseb li kont ta' eżempju fejn jidħol ir-rule of law argumenta miegħek għal kulħadd. Fejn jidħol is-Sur Xkembri jiena informat li isiru investigazzjonijiet li huma deep ħafna, ġifieri investigazzjonijiet b'saħħithom ħafna mill-pulizija. Jien għandi fiduċja fil-pulizija u nħalli f'idejhom biex jikkonduċu xogħolhom l-aħjar. Tikkummenta ħalli. Meraviljat il-Ministru jibqa' jiddefendi lil Xkembri meta għandu il-provi qudiemu għandu kif qal jħossu tradut. Ma kienx qed jiddefendi, qed jgħid tradut. Għandu jekk jgħid li hu tradut trid jgħid għalfejn hu tradut. Fuq xiex? Fuq 17 Black, tradut inti, fuq il-korruzzjoni mill-beħ tal-passaporti, tradut inti, fuq il-kwistjoni ta' 650,000 illi tħallas minn Adrian Hillman. Fuq xiex tradut? Tradut fuq il-kompliċità tiegħu fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, fuq għidina fuq xiex tradut. Għax jien għaddi ma nistax nifhem kulħadd jgħid li hu tradut, u ma jgħidx għalfejn iħossu tradut. Donnu għandkom din il-biża' illi tajdu il-fatti kif huma. U n-nies fid-djar tagħhom għandhom id-dritt ikunu jafu il-gvern tagħhom lil min qed jiddefendi. U għalfejn ilkom tlestin tiddefendu dal-persuna spiċċa għandu poter ikbar mill-Partit Laburista u mill-Gvern Laburista. Kulħadd jibża minnu. Ilkom 3 snin tivvintaw kull forma ta' skuża biex ma tiġux għal konklużjoni. Loġika li llum wasal li għal-poplu Malti li Xkembri ma kienx ħaqqu jkun f'Kastilja li ma kellux jingħata l-fiduċja mill-Prim Ministru. Li Konrad Mizzi kellu jitnaħħa mill-Ministru il-mument tiġi skoperti kellu kumpanija segreta fil-Parma. Dak li tistaqsu n-nies. Kieku l-Gvern kellu xi biża' minn dawn l-affarijiet kollha li tissemmi. Wara li ngħatat il-weda li ħatoħroġ il-programma il-Melvin Tewma, u allura hemmhekk l-investigaturi kienu jafu x'ħajjejt Melvin Tewma u ġabu l-Europol biex jiċċekkjaw dak li qal, kieku ma kienx toħroġ il-proklama. Il-proklama inħarġet il-Melvin Tewma biex toħroġ il-verità kollha kienet x'kienet il-verità. U tant kemm aħna ridna li dan il-każ jissolva, li l-proklama ħarġet u dak kollu li dekkemet huwa marbut ma' xhieda li ta' Melvin Tewma fil-qorti. Mela allura dak kollu li qed tajt mhuwiex minnu. Mela spjegalna ma kienx għalfejn riżenja Xkembri. Il-fatt li ħarġu fil-qorti, jiena iġġalniex nimputa reat kriminali xi ħadd li għadu m'għaddix minn proċess kriminali ħabba liġi. Però il-fatt li ħarġu mill-qorti dwar dak li allegatament għamel Xkembri żgur illi lili tradewni. Okay?